Il-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia nħatar bħala l-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise. Dan tħabbar mill-Malta Enterprise stess fi stqarrija fejn ingħati li Farrugia nħatar mill-bord tad-diretturi f'dik li hija ħatra oħra għal nies qrib il-Prim Ministru Joseph Muscat f'entitajiet pubbliċi. L-istqarrija tgħid li Farrugia se jieħu post Mario Gallia fl-ewwel ta' Wissu, iżda l-istess Mario Gallia se jibqa' f'Malta Enterprise bħala konsulent ewlieni tas-suċċessur tiegħu. Kert Farrugia ilu kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja minn Marzu tal-2013 qabel kellu karriera fil-ġurnaliżmu u l-politika. Kert Farrugia huwa gradwat fil-komunikazzjoni u qed isegwi masters fl-imprenditorija mill-Università ta' Malta. Sadattant fi stqarrija separata l-Gvern ħabbar li Matthew Carbone se jkun il-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern minflok Kert Farrugia. Carbone kien id-deputat kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern mill-2013. Nigel Vella se jieħu post Carbone bħala deputat kap tal-komunikazzjoni, dan wara li kien maħtur kelliem tal-Gvern wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017.